li ma għażla se twassal għal Malta aħjar. Din hija l-mistoqsija li kull ċittadin irid isaqsi qabel jivvota u li dwarha tkellmu dawk li indirizzaw il-mass meeting f'Taslima. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxon issaqsa wkoll x'wassal lill-partit fil-gvern biex flok juża din is-sena biex iwettaq il-kumplament tal-manifest elettorali tiegħu issejjaħ elezzjoni bikrija. Quddiem il-folla preżenti u insista li l-Partit Nazzjonalista huwa les biex jigverna kompetenza u integrità. Il-kompetenza niggarantuilkom. Il-kompetenza niggarantuilkom għax għandna grupp ta' kandidati kapaċi qegħdin fostkom illum preparati u determinati. Imma mhux biss il-kompetenza niggarantulkom, imma niggarantulkom daqsa u magħha l-integrità. Għandkom tim maqut ta' kandidati li bl-esperjenza, bl-enerġija, bid-determinazzjoni lesti biss biex inservu u mhux nisservew. Elix Perici Kalaxxon iffakkar ukoll li kull proposta tal-Partit Nazzjonalista hija impenn għal futur aħjar. Dan hu il-moment. U mill-ġdid huwa l-moment għalina, għal uliedna u għal pajjiżna. Meta l-poplu jingħaqad għall-bidla, ħadd ma jwaqfu. Meta l-poplu jingħaqad għall-bidla, ħadd ma jwaqfu. Jien ħtieġ li naħdmu ħbieb. Naħdmu sal-aħħar sekonda, tal-aħħar minuta, tal-aħħar sija, tal-aħħar ġurnata. Smajtu u se tibqgħu tisimgħu minn kollox. Imma kuraġġ għax iva meta l-poplu jingħaqad għall-bidla, ħadd ma jwaqfu. Intant dan il-mass meeting kien indirizzat ukoll mill-psikjatra Daniel Vella Fondacaro illi staqsa x'futur irridu għal Malta. Fid-diskors tiegħu u insista li l-politiku veru huwa dak li jmexxi baqda u b'viżjoni għal futur aħjar. Nistgħu nażlu direzzjoni oħra u jekk nimxu flimkien nistgħu insibu triq lejn Malta li nemmnu fiha, li nerġgħu nemmnu fiha. Għax jekk nażlu sew f'din l-elezzjoni, il-futur tagħna jista' ikun sabiħ, il-futur tagħna jista' ikun maqut u l-futur tagħna għadu jista' ikun mimli tama. Marija Burġ, Net News.